Għalhekk se nibqgħu ninsistu mal-Avukat Ġenerali biex tippubblika l-inkjesta maġisterjali. Ħalli inti jkollok il-verità kollha fidejk. U jekk ser tibqa' l-Avukat Ġenerali tinjorana, ser namlu il-passi kollha meħtieġa biex tiġi pubblikata l-inkjesta maġisterjali biex ikollok int il-verità kollha. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività li saret is-sibt fil-għaxija fix-xara Għawdex bit-tema għalik. Attività li matula Bernard Grech fakkar kif l-2013 Gvern Laburista kien wieħed li se jissalvagwardja l-ambjent iżda fi 11-il sena għamel l-oppost, telqaf numru ta' lokalitajiet u toroq li spiċċaw inqalaw darbtejn. Intefqu l-miljuni u issa reġgħu qed jintelfqu l-miljuni biex jitranġaw jew għax nesew biex jaddu xi servizz, jew għaliex saħan il-kejbil u allura issa jridu jaddu kejbil aħjar, jew għaliex skoprew illi jridu ibidlu id-diżin ta' triq wara li jagħmluh u wara ntefqu flus, għax dan huwa gvern illi ma jippjanax. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-poplu Malti u Għawċi jixraqlu aħjar u saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jieħu deċiżjonijiet fl-interess tan-nies. Bernard Grech qal li l-poplu mhuwiex priorità għal Partit Laburista tant li sa din il-ġimgħa stess 22 NGO ħarġu jipprotestaw biex jesprimu li ma jaqblux ma dak li qed jagħmel Robert Abela. Iġġielet ukoll mal-MUT. L-MUT qed tgħidlu lill-Ministru u lill-Gvern qed tikdeb. Mhux veru dak li qiegħed tgħid. Qegħdin igidbuh pubblikament. Bernard Grech qal li l-Labor qed jeżis id-demokrazija b'attakki fuq il-ġudikatura u fuq il-ġurnalisti. Hawnhekk huwa sostna li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled sabiex il-miljuni li nsterqu fid-dil tal-isptarijiet jinġibu lura. Kien il-Partit Nazzjonalista permezz tal-kap ta' dakinhar illi bis-saħħa u bil-liġi u bil-qrati ta' pajjiżna ġibna l-isptarijiet lura. U huwa l-Partit Nazzjonalista li llum qiegħed jaħdem biex inġibu l-400 miljun lura. Waqt l-istess attività l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Mirjana Kalleja Testaferrata De Noto fakret fix-xogħol kollu li jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'Għawdex u kif matul is-snin l-investimenti ta' Gvern Nazzjonalista kien fundamentali. Dan apparti li saħqet fuq l-importanza li tissaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Min-naħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise Ampulis qalet li huwa inaċċettabbli li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna għadu jokkupa l-kariga tiegħu dan fil-waqt li saħqet li kull minu responsabbli għad-dil tal-Vitals għandu jħallas ta' emilu. Louise Ampulis iddeskriviet is-sitwazzjoni preżenti bħala waħda antidemokratika.